jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Bikom warajna se nibqgħu nibnu futur aħjar għalikom u għal ulidkom. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt id-diskors tiegħu fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Partit Laburista f'Jum il-Ħaddiem fi Pjazza San George il-Belt. Ċelebrazzjonijiet bit-tema s-saħħa lil Maltin bħala parti mill-kampanja tal-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Fil-messaġġ b'saħħtu li wassal il-Prim Ministru Roberta Bela innuta differenza ċara bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt Dr. Bela beda billi nnota din id-differenza anke fl-isfond ta' ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju fejn ħadd ieħor kien kontra il-progress tal-ħaddiema. Dak il-forzi illi l-bieraħ kienu kontra l-progress tagħkom illum l-istess għadhom kontra il-progress tagħkom. Għalihom iż-żmien li dan il-moviment jagħmel imexxi lill-pajjiż huwa żmien ta' ċaħda li jom mid-dritt divin li għandhom jew li jemnu li għandhom daw illi jgvernaw lil dan il-pajjiż. Jemnu li huma jafu kollox, jemnu illi tagħhom biss tajjeb, jemnu wkoll li għax il-poplu neħħihom mill-poter allura il-poplu kien żbaljat mhux huma kienu żbaljati. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif il-Partit Nazzjonalista permezz tal-eks Ministru tal-Finanzi kien qal li kellu raġun li xeħet il-piżijiet fuq in-nies, iżda mhux biss. Tiftakru meta dal-pajjiż kellu fost l-ogħla rati ta' dawl fl-Ewropa. Il-qatt f'dal-pajjiż kien ta' ma' 8,000 Awċi u Malti bla xogħol. U l-faqar, tiftakru intom x'kienu jgħidulu? Kienu jgħidu li kien perċezzjoni dak huwa l-mudell ekonomiku tal-Partit Nazzjonalista. Aħna ma wiċċna sibna pandemija, għal-gwerra sibna tnejn, sibna x-xokkijiet tal-prezzijiet kollha internazzjonali u qatt ma tfajna pis wieħed fuqkom. Għalhekk il-Prim Ministru fid-diskors tiegħu fakkar kif l-affarijiet ma jistgħux jittieħdu for granted. Ma nistgħux nieħdu l-affarijiet for granted. Fil-ħajja biex tibqa' miex il-qudiem ma tistax tieqaf. Meta kontrik għandek il-forzi kollha tal-establishment kollu illi qegħdin jaħdmu minn wara qatt ma tista' tieħu sogru. Ma l-ewwel sinjal illi il-moviment tagħna jitlef is-saħħa tan-naħa l-oħra se jirdupjaw il-forzi kollha tagħhom biex ifixklu kemm jifilħu milli dal-pajjiż tagħna jibqa' miex il-qudiem. Hawn il-Prim Ministru Roberta Bela rrimarka anke d-differenza fl-attitudni taż-żewġ partiti bil-Partit Nazzjonalista jsir aktar arroganti u lest jagħmel minn kollox għad-disprament tal-poter. Iżda hawn Dr. Bela wassal messaġġ ċar. Taqgħux għal provokazzjoni. Ara ma jkunx hemm xi ħadd imqar wieħed illi hu wieħed li jaqa' għal provokazzjoni. Żommu il-kalma. Il-kalma aħna wieġbu b'mod sod, imma b'kalma, bit-tranquillità u b'serenità kbira. Aħna wieġbuhom billi ma nħalluhomx jerġgħu jaħkmu lil dan il-pajjiż u jagħmluh tagħhom biss. Quddiem dan kollu l-Prim Ministru sostna li sakemm il-poplu jisilfu l-fiduċja se jibqa' jaħdem biex iħares l-interess wiesa' tal-pajjiż. Dak ma jfissirx li se nħalli lil min qed jipprova jiddistabbilizza l-pajjiż jirnexxi. Jien għandi d-dover fuqi li nħares l-interess wiesa' tal-pajjiż. U hekk se nibqa' nagħmel fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin sakemm intom tibqgħu tagħtuni u tisilfuni il-fiduċja bis-saħħa tagħkom.